Charles Polidano sit il-Park tal-Annimali li jagħmel parti mill-kumpless ta' Monte Cristo inħeles minn kull akkuża fil-konfront tiegħu fil-każ tal-attakk ta' tigra fuq tifel ta' 3 snin f'Novembru tal-2015. Il-kawża fil-qorti infetħet mill-Pulizija kważi sentejn wara li seħħ il-każ bil-Maġistrat Joseph Mifsud li sema dan il-każ jgħid li l-Pulizija għandha tara li l-inkjesta maġisterjali tingħalaq mill-aktar fis possibbli meta jkun hemm provi biżżejjed biex jinfetaħ il-każ. Kien il-ħadd wara nofsinhar meta tifel ta' 3 snin kienet iżur il-park ma' Nannuħ u niżel minn fuq karużell li kien fuqha u ġera lejn it-tigra li kienet għadha kemm inħarġet mill-gaġġa tagħha peress li kienet marida. It-tigra kienet f'idejn handler u kienet fuq ċinga tal-metall meta attakkat lit-tifel u kawżatlu feriti f'wiċċu u kellu bżonn interventi fl-isptar. Il-familja tat-tifel waslu għal ftehim mas-sit tal-park barra mill-qorti. Polidano kien akkużat ukoll bit-tmexxija ta' park tal-annimali mingħajr liċenzja b'żamma ta' annimali selvaġġi li huma projbiti f'Malta u li hu reċidiv. Il-Maġistrat innota li l-prosekuzzjoni naqset milli tipprovdi lista tal-annimali selvaġġi li kien hemm fil-park u s-servizzi veterinarji naqsu milli jżuru l-park dakinhar tal-inċident. Għalhekk ma setax isib lill-akkużat ħati b'żamma illegali ta' annimali meta l-prosekuzzjoni ma provdiċ prova ta' dan. Flimkien ma' Charles Polidano kienu mresqaw wkoll iż-żewġ handlers Michael Merċija u Muhammad Salem. Merċija nħeles minn kull akkuża iżda Salem instab ħati u ngħata l-ħelsien b'kundizzjoni għal 3 snin u kienu wkoll ordnat ħallas terz mill-ispejjeż tal-qorti.